Sas-sibt kważi 1000 ġenitur ta' tfal ta' taħt is-16 sena u ta' tfal b'disabilità severa se jkunu tħallsu l-benefiċċju temporanju tal-li waqfu mix-xogħol u baqgħu id-dar jieħdu ħsieb liedhom wara li għalqu l-iskejjel minħabba il-pandemija. Fi stqarrija l-Gvern qal li 992 familja minn fost 1267 applikant kellhom l-applikazzjoni tagħhom konkluża. Dan ifisser li 78% ta' dawk li applikaw u li kellhom l-applikazzjoni tagħhom konkluża irriżultaw eligibbli. Il-Ministeru għas-Solidarjetà u l-Ġustizzja Soċjali spjega li bil-pagament ta' tmiem din il-ġimgħa l-ispiża se tkun telet għal ftit iżjed minn €900,000. Meta mbagħad tot il-kontribuzzjoni tas-Sigurtà Soċjali li se titħallsilhom ukoll in-nefqa taqbes il-€581,000. Għal dan il-benefiċċju applikaw 1420 persuna li jfisser li sa issa nħadmu kważi 90% tal-applikazzjonijiet. Fid-dawl li l-iskejjel se jiftħu gradwalment minn nhar it-tnejn, dan il-benefiċċju se jibqa' applikabbli sal-ġimgħa 9 ta' April u b'hekk mhux qed jintlaqgħu aktar applikazzjonijiet minħabba l-ftuħ mill-ġdid tal-iskejjel. Madankollu dawk li għandhom l-applikazzjonijiet pendenti jekk jirriżultaw eligibbli xorta jitħallsu l-ġimgħa d-dieħla u jieħdu blura dak dovut. In-numru ta' applikanti din is-sena kien ferm anqas minn ta' sena ilu. Fil-fatt waqt li sena ilu kienu applikaw 6331 persuna, għal dan il-benefiċċju partikolari din is-sena applikaw 1420 persuna, jew 22% tan-numru tas-sena l-oħra. Il-Gvern qal li dan juri li anke s-settur privat adatta ruħu sewwa s-sitwazzjoni tal-pandemija, anke permezz ta' skemi ta' għajnuna mill-Gvern sabiex fejn kien possibbli ċertu xogħol beda jsir mid-dar. Dan kien ta' benefiċċju doppju kemm għall ġenituri ħaddiema li baqgħu jaħdmu kif ukoll għal min ħaddimhom għaliex ix-xogħol baqa' għaddej. Il-Ministru Michael Falzon tenna li dan il-Gvern dejjem qed ikun ta' spalla għal familji li spiċċaw f'sitwazzjonijiet li ma jkollhomx kontroll fuqhom. Irrimarka li dan il-Gvern dejjem ħadem sabiex ħadd ma jaqa' lura filwaqt li qal persuni li kienu qed jieħdu benefiċċji soċjali oħra bħal l-in-work benefit baqgħu jgawdu minn dawn l-għajnuniet flimkien mal-benefiċċju għall-ġenituri.